Illum iffirmajna dan il-ftehim bejn il-Victim Support Agency u Safeguarding Commission tal-Knisja f'Malta fejn permezz dan il-ftehim qegħdin nuru l-kollaborazzjoni tagħna sabiex il-vittmi jibqgħu fiċ-ċentru tax-xogħol li qegħdin inwettqu mhux biss biex ikollhom is-servizzi kollha neċessarji, imma biex ukoll ikun hemm l-assigurazzjoni li jkunu qegħdin jieħdu deċiżjonijiet informati meta jkunu qegħdin ifittxu l-ġustizzja. Ukoll permezz dan il-ftehim qegħdin nassiguraw li jkun hemm iżjed kooperazzjoni ta' tarif u ta' taħriġ sabiex nassiguraw li x-xogħol li nkun qegħdin nagħmlu mal-vittmi ikun bbażat fuq professjonalità u accountability u sabiex il-vittmi jkollhom l-aħjar strutturi u l-aħjar servizzi min-naħa tagħna. Dan huwa ftehim ieħor fejn qed nuru l-missjoni tagħna sabiex dejjem nagħmlu li nistgħu favur il-vittmi tal-kriminalità grazzi għas Safeguarding Commission li se tkun qed taħdem flimkien mal-Victim Support Agency. Illum se jkollna mezz ta' kif nirreferu l-vittmi b'aktar mod faċli, mezz kif ukoll nkunu nistgħu niskambjaw informazzjoni u expertise fejn jidħol dan ix-xogħol. Grazzi nemmnu li di kollaborazzjoni se tkun pass importanti ieħor sabiex dejjem ikunu viċin il-vittmi tal-kriminalità.